Hello, welcome to Shooter. ċertitik. Qed nitkellem bl-Ingliż għaliex l-ewwel aħbar propju tirrigwarda lill-Prinċep Harry. Għaliex. Għax il-Prinċep Harry fil-li dak kien telaq. Issa reġa' ġejlura li tiegħi jmur lura. Intom jekk taraw xaġa interessanti jibaduna fuq shooter@danusan.com. Issa kieku inti x'tagħmel kieku inti. Jenna fin dal-Ingliżi ma nifhimhomx, mela l-ewwel tala għax qed jaqbdu miegħu mal-mara l-għandu. Għalek, marat, ħalli, ma mbagħad jiġi lura jibki kważi, ma nafx jien. Ma apparently, tgħidlek oħra bl-Ingliż, apparently minħabba li għandu wieħed żgħir. U ma min qablu Ma tafuh. Żomm, għax inti titkellem sew miegħek. Inti fuq ix qed taħseb. Le. Qed titkellmu fuq prinċpijiet, il-prinċpijiet xi kollhom. Palazzi. Ara fej qed jgħixu. Mhux ikraħ sewwa, mhux ikraħ. U da fej qed jgħixuh. Imma ħanajtek, mhux hekk tittara, kemm għandu bathrooms? Aħala, inti tkun taf kemm inti sinjuri jew le, eżempju jien għandi żewġ bathrooms, int kemm għandek? 3. Mela inti iktar sinjur minni, daqshekk. Issa għandu 9. Allura mela iktar sinjur minni. Mnalla tgħidlek għax kelli dubju veru fi xi ħadd. Issa tafet, tara. Serraħt li Insomma jien għaddu l-affarijiet iktar serji li fihom il-melħ. Il-melħ, mela. Anka bżar f'dal-każ, tajjeb. Mela taf li kultant meta tmur restorant tagħmel nofsija serek u ma jibżillek xejn. Wara llum, sinjuri, l-affarijiet sa jinbidlu għaliex se nurikom kif il-melħu l-bżar tista' tużhom biex tieni ċans. Bżar u milħ. Tajjeb, orini kif titfaħħhom kieku inti. Issa, di aqqas nemmen li ma tafux kif sewwa. Manager. Mela di suppost taf hekk manager. Hemmhekk tittoqgħod sejrek. Ejwa. Ħanalmek xi ħaġa li ħadibdillek ħajtek sewwa. Il-bżar u l-milħ għandhom da snien hawnhekk. Sewwa. Issa inti kull ma tittamel biex jinżel jew l-bżar jew l-milħ, tagħmelhom fuq xulxin. Tajjeb. Tibda tfukkom. Rajt araħ kif inhu nieżeb. Eħx bik. Isma' imma tridu tammettu miegħi. Għajdu Sander illum għallimna xi ħaġa. Ejwa. Sandro għallimna xi ħaġa. Waħdu. Mhux nafari. Ma konx tafu? Le. Għax tara, għajt Sander jgħallimna l-affarijiet. Sander jgħallimna l-affarijiet. Thank you. Tara kemm għamil taħdem fil-lukandi? Umri. Omrok. Tara għallimtek xi ħaġa mela. Ejwa. Sewwa? Verament. Thank you. Għamu sattina xejn. Eċet, inti il-bżar u l-merħ? Brafu, Thank you, fimni jena għalek jgħatu għal kollox ġiri. Fi xroba hija xisek il-President Amerikan. Issa jrid jilħaq papa u għala xtella. Għaj, Madonna. Ismani, jena nisimaw minn għandu għaxek kan morru l-affarijiet. Xirrit jgħid. Let's make the Vatican great again. How are you, Mr. President? Bored. I'm bored of being president. Now I want to become Pope. Ma, so waħda, Pope. Dressed in white, head of the church, Pope. Imma, you like women, le? Like my wife, Melania, and some other woman too. Imma, emme, dal-problema, diġa tlaqna kontra l-Knisja. The Pope has no woman. In public. But then we change. In the Vatican, catch me if you can. Muġek. Let's make the Vatican great again. Għara jen jifu għax naħseb dal-program se jiddeġenera jen. U dak kien Trump, u minn hawn ftit ieħor ħankunu qed ikollna l-Abemus Papa. Sal-Vatikan. Ikollhom ġiem dawn. Ma nafx CrossFit jagħmlu żgur.
Sorry, ma